Ġiet aġġornata l-lista ta' pajjiżi li min jasal Malta minnhom għandu jipprovdi riżultat ta' test negattiv tal-COVID-19 mhux aktar minn 72 siegħa qabel, dik magħrufa bħala l-lista oranġo. Dan hu proċess li jsir regolarment mill-awtoritajiet Maltin tas-saħħa fejn skont pariri mogħtija mill-Organizzazzjoni Dinja tas-Saħħa ikun analizzat l-istat li jkunu jinsabu fihom il-pajjiżi fil-ġlieda kontra l-pandemija. Dawk li jkunu ġejjin Malta u jonqsu milli jipproduċu riżultat tat-test jistgħu jkunu sottomessi għall ittestjar f'pajjiżna u jistgħu jkunu suġġetti wkoll għal kwarantina. Dan il-proċess issa jgħod għal dawk li se jkunu ġejjin mill-Awstrija, mill-ajruporti kollha tal-Belġju, mill-Bulgarija, mill-ajruporti kollha ta' Pariġi u Marsilja fi Franza, mill-Irlanda, mill-ajruporti kollha tal-Olanda, minn Gdansk u Krakovja fil-Polonja, minn Porto fil-Portugal, minn Belfast, Cardiff, Leeds, Liverpool, Manchester u Newcastle fir-Renju Unit, minn Repubblika Ċeka, mill-ajruporti ta' Madrid, Barcellona u Girona fi Spanja, mill-Iżvizzera, mit-Tunezija u mill-Ungerija. Fi sqarrija l-Gvern ħabbar li din il-lista riveduta tidħol fis-seħħ mill-ġimgħa f'nofs il-lejl.